Bilan li jinħoloq bilanċ ta' ġustizzja soċjali, fil-ġimgħat li ġejjin se tiftaħ konsultazzjoni wiesa li se tara lil kull min jikri proprjetà jingħata l-għajnuna biex ikollu qlieħ ġust. Dan fil-waqt li tajn lil min jikri biex jgħix f'daru mingħajr ma jkun mifni bl-inċertezzi. Il-Gvern għandu l-ħsieb li jinċentiva, fl-istess li ma jħallix abbuż isir. Iżda fuq kollox il-konsultazzjoni se tkun imsejsa fuq bilanċ bejn is-sid u l-inkwilin, bilan li jiġu indirizzati diversi anomaliji li dwarhom tkellem is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur Rodri Galdes. Illum il-ġurnata qed titħalli libertà assoluta bejn iż-żewġ partijiet. Madankollu hemm min mhux qed jaraf il-bżonn li jekk inti għandek inkwilin hemmhekk m'hemmx isserħan il-moħħ, m'hemmx l-istabbilità. U allura laqqas l-inkwilin m'għandux bir blaqjieħ ta' flus li jista' jibqa' joħroġ kull xahar. Dana kulħadd għandu limitazzjonijiet tiegħu. U nifhmu wkoll jekk jitlaq l-inkwilin, allura s-sid se jibgħatax ma jsibx u mbagħad il-min jikrija. Għaldastant, il-Gvern irid li jkollu suq li jħares lejn kif jista' jinċentiva aktar nies, fl-istess waqt li joffri serħan il-moħħ u stabilità fid-durata tal-kuntratti. Din il-white paper kellha s-sehem ta' madwar 350 individwu u 50 entità. Ġifieri kulħadd ipparteċipa fi proċess trasparenti, fi proċess ukoll ta' konsultazzjoni u ħajkun l-akbar studju li qatt sar fuq il-housing f'Malta. Ġifieri llum għandna l-istatistika, għandna wkoll studju estensiv ta' x'qed jiġri f'pajjiżna anke mill-aspett soċjali u allura abbażi hekk ħriġna proposti. Is-Segretarju Parlamentari saħaq dwar il-bżonn li f'dinja globalizzata is-suq tal-kera f'pajjiżna jkun regolarizzat biex dan kollu jmur jitfit mal-viżjoni tal-Gvern li naqqas kemm jista' l-lista ta' stennija sabiex dawk l-aktar vulnerabbli jingħataw lura id-dinjità li tistħoq ilhom b'akkomodazzjoni affordabbli iżda adekwata. Illum is-soċjetà qed tinbidel, l-inkwilin, il-wiċċ tal-inkwilin qed jinbidel ukoll, għandna forom oħra ta' familji, għandna problemi li nħolqu wkoll minħabba separazzjonijiet, issues ukoll u sfidi importanti minħabba li n-natura tal-familja nbidlet matul is-snin, u allura rridu nindirizzaw dawn l-istrutturi u anke dawn l-issues emerġenti li għandha s-soċjetà.